Franco Merċiqa min-naħa l-oħra kellu waiver min-naħa tiegħi li qed tappermettilu li jagħmel ċertu operazzjoni. Ma fil-pubbliku. Fil-isptar pubbliku, skużani. Mhux biex jaqla l-flus. Kien hemm kwistjoni ta' interpretazzjoni ta' dan kollu. Jien ngħid Franco huwa bniedem mill-aktar ġenwin. Forsi dak li kien nuqqas ta' interpretazzjoni komuni bejn u bejn Dr. Merċiqa jew fil-kuntest. Ma dal-qas lilek ma obda? Le, mhux kwistjoni. Franco Merċiqa qed jagħmlu bl-aktar mod ġenwin. Ħajkun parlament? Il-parlament ħajkun hemmhekk, il-punt huwa li ma jkunx parlament biss. Ġifieri dak huwa kollox. Jiġifieri dak huwa kollox, ma jkunx parlament biss xi fisser? Jien nixtieq li dan il-post ikun post vibranti u mhux post mejjed għax il-kritika li kienet saret mill-partit tiegħek li minn wara l-elezzjoni li m'hemmx biżejjed spazju, donna m'hemmx biżejjed spazju ukoll. Le, m'hemmx biżejjed spazju bħala fatta fatt. Nixtieq ukoll naf li diġà ċertu commitments min-naħa tal-Parlament għal xi tip ta' mużew tal-istorja politika. Jien nixtieq li id-daħla tal-Belt Valletta immorru għal sitwazzjoni fejn tista' tkun vetrina tal-mużewijiet kollha tal-Belt Valletta. Tista' tkun post hemmhekk ħajgħaddu miljuni ta' nies letteralment matul is-snin li ġejjin. Naf li ħadd tkun sfida. Nerġa' ngħid ħankunu l-underdogs f'dan kollu. Aħna min-naħa tagħna bħala underdogs fil-gvern wara l-ewwel sena ta' leġislatura wara nuqqas ta' 25 sena ħammurru nilqgħu dik l-isfida.